Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Fi spazju kreattiv, Nordic Resonance tistieden lill-udjenza tidħol f'dinja immersiva ta' ħsejjes imnisla mill-pajsaġġ maħkum mir-riħ u forzi naturali fil-gżejjer ta' Shetland. Jekk naqsmu l-fliegu fir-raba ta' Għawdex, se jittella kunċert Għawdex Inħobbok bis-sem ta' The Travelers. Titjimara din id-darba fil-mitfna ta' xewkija, Tal-Fuklar full group se jkunu qed itellaw serata ta' daqq, kant, makkjetti, għana, poeżija u stejjer. Lura fil-Belt Valletta, f'dar il-Mediterrana konferenzi, Jamie Cardona se jirritorna fuq il-palk sabiex jirrakkonta l-ar deċiżjonijiet tiegħu u l-konsegwenzi tagħhom bl-ispettaklu Noti mil-Loki ta' Big G's.